Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li fil-budget ħabbret miżura li ser twiżen li tfajlitu lin-nisa bit-tneħħija tat-taxxa tal-vet ta' 18% fuq prodotti sanitarji li jutilizzaw in-nisa u l-bis speċjali li jintuża min-nisa li jkunu ħadu trattamenti għal kanċer tas-sider. Qalet li l-miżura hija deċiżjoni loġika u soċjalment ġusta minħabba li l-prodotti sanitarji huma essenzjali biex mara tuħu ħsieb saħħitha u l-iġena tagħha. Żidet tgħid li b'din il-miżura soċjali kull mara ser tifranka eluf ta' euro f'taxxi għaliex bħala medja in-nisa jużaw mal-20,000 prodott minn dawn għal madwar 40 sena tul il-perjed. Minn studji internazzjonali jidher illi mara tista' tonfoq ma' 10,000 euro ma' f'ħajjitha kollha biex tkun tista' tikseb il-prodotti mestruali. Ovvjament dan ivarja skont il-prodotti li hija tuża, l-frekwenza li tuża bihom u għaldaqstant diffiċli wieħed isib kalkolu eżatt, però jekk tħares lejn dak li jiġi b'mod internazzjonali dak huwa l-istima li għandna. Is-Segretarju Parlamentari fissret dan il-budget bħala wieħed ġust għaliex mhux talli ma żiedx it-taxxi iżda qed iwieżen lil min huwa vulnerabbli u miżuri konkreti jeleb kull diskriminazzjoni kontra n-nisa li jużaw dawn il-prodotti kull xahar. Sostniet li minn adolescenti sa anzjani n-nisa huma dejjem suġġetti għal din it-taxxa, sempliċiment għax huma nisa. Qalet li din il-miżura tikkumplementa inizjattiva oħra f'dan il-qasam li beda jimplementa l-Gvern din is-sena bi proġett pilota fl-iskejjel li bieħed jagħti mingħajr ħlas il-prodotti menstruali lil studenti bniet. Rebecca Buttigieg ħabbret ukoll li qed isir studju mid-Direttorat tal-Konsumatur biex jevalwa l-prezzijiet tal-prodotti sanitarji bil-għan li ma jkunx hemm abbużi fil-prezzijiet meta tidħol fis-seħħ din il-miżura mill-ewwel ta' Jannar.